L-ewwel tas-sena dal-waqt magħna u kull sena f'din il-ġurnata d-Dar tal-Providenza torganizza festa ta' ġenerożità fejn il-poplu Malti u Awċi ikun imsejjaħ jagħti donazzjonijiet tiegħu sabiex isostni l-ħidma tad-dar bl-għajnuna. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, Jesmond Saliba li huwa membru fil-Bord tad-Dar tal-Providenza sqar li minn Marzu kellhom jitwaqfu l-attivitajiet kollha ta' ġbir ta' fondi li kienu ppjanati, fosthom il-maratona tal-volleyball u diversi kunċerti oħra. Li ma setgħux isiru dawn l-attivitajiet fisser telf finanzjarju għad-dar. Minkejja dan kollu kien hemm diversi individwi li xorta waħda taw donazzjonijiet bris id-Dar tal-Providenza. Huwa insista li matul is-sena li ġejja ma jixtiequx li jibqgħu lura milli jkomplu jtejbu s-servizzi li joffru u għaldaqstant qed jippjanaw li fost l-oħrajn tinfetaħ dar ġdida fil-komunità tal-Balluta, jingħata aktar taħriġ għal ħaddiema, jinvestu f'aktar professjonisti u jinbeda proġett ambizzjuż ta' refurbishment f'erba' flettijiet Villa Papa Giovanni li għandu jtejjeb l-ambjent li fih jgħixu uħud mir-residenti. Bħal kull sena l-festa ta' ġenerożità se tkun trasmessa fuq diversi stazzjonijiet fosthom Net Television bejn nofsinhar u nofs il-lejl. Hija festa li xija tajb li nikkommemoraw li nesperjenzaw u li naqsmu din il-moment li qegħdin ngħixu flimkien u li jgħixna f'dawn l-aħħar xhur. Bi-spiritu ta' ċelebrazzjoni li x'għandna niċċelebraw minkejja diffikultajiet li l-pożizzjoni tad-Dar tal-Providenza f'qalb il-poplu Malti baqgħet hemmhekk. Esperjenzajnija b'mod mill-aktar sabiħ għaliex il-poplu Malti rrikorra l-kull sejħa illi saret u f'ħafna drabi kif qed waqt il-konferenza tal-aħbarijiet ma kienx għalfejn ħabtu l-bibien imma l-bibien tagħna ġew jiġu imħabta minn min rrid joffrejna. Ħajkolna b'mod differenti din is-sena nagħmluha il-festa ta' ġenerożità, però xorta nħossu li għandha issir mhux biss għal ġbir importanti ta' fondi biex nkun nistgħu noffru servizzi b'dinjità, imma għaliex fuq kollox ukoll tajb li niċċelebraw l-aħbarijiet tajbin li ġewna minn numru ta' aspetti, però wkoll il-mod dak kollu li għamilna Maltina. Il-pubbliku li jixtieq jagħti d-donazzjoni tiegħu jista' jċempel fuq in-numri li jkunu qed jidhru fuq l-iskrin tat-television. Dawk li jkunu jridu jagħtu pledge ikunu jistgħu jċemplu u jagħmlu pledge fuq numru apposta bl-ammont li jixtiequ. Wara jkunu jistgħu jibgħatu d-donazzjoni tagħhom online jew inkella bil-posta.